Il-protest organizzata fl-aħħar jiem mill-Partit Nazzjonalista dwar il-qagħda li żviluppat fil-Kunsill ta' Ħararaw wara li dan waqaf idej il-Partit Laburista waħda mill-aktar bażwin li qatt rajt. Dawk li taw il-parir lil kap Bernard Grech li jniżżel in-nies fit-triq u jwerzaq bit-telf tad-demokrazija ġaba kompletament ħażin. Hekk beda l-opinjoni tiegħu il-ġurnalist veteran u direttur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan fil-ħarġa tal-ħadd tal-Gazzetta Malta Today f'kitbietu intitolata Why Protesting Over What Happened in Gargour is a Joke. Balzan ma jomoddix wisq biex jiddeskriv lil Bernard Grech bħala mhux denju li jkun fil-pożizzjoni ta' kap tal-oppożizzjoni u dak li ġara f'Ħararaw u dak li segwa jikkonferma propju dan. Kif anka kitbet fl-istess ħarġa l-Gazzetta s-segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsill Lokali Elsin Zerafa Ċivelli ġifri li l-vot ta' sfiduċja tal-aħħar jiem f'Helen Gawċi bħala Sindku Nazzjonalista kien sempliċement skont il-liġi. Balzan jisħaq li ċaħda tal-provvedimenti li jeżistu tkun biss ċaħda ta' governanza tajba. Il-ġurnalist veteran itenni li l-kap nazzjonalista emmel l-episodju f'Ħararaw kien se jqanqal xi rabja popolari u anke ħeġġa fost il-votanti diżullużi tal-partit anke jafu li dan u l-mod kif taħdem id-demokrazija rappreżentattiva. Waqt li rrefera għall-eżempju tal-elezzjoni tal-1981 li ġab Bernard Grech u biskadut u l-Partit Nazzjonalista qed jiġġieled gwerra diġà mitlufa, anke għax kieku kunsill ieħor fil-pajjiż esperjenza trasferiment ta' poter favur il-Partit Nazzjonalista konvint li dan kien se jaċċetta dan id-don iddikjara Balzan. F'analiżi tal-istess gazzetta fil-kwistjoni kollha li żviluppat wara l-Viċi Sindku Franceska Tard irriżenjat mill-Partit Nazzjonalista u baqgħet indipendenti, frott it-taħwit finanzjarju ta' Helen Gawċi li wkoll injorat divers talbiet biex tmexxi bit-trasparenza, il-ġurnalist Kert Sansone jisħaq l-Amministrazzjoni Nazzjonalista messa evalwat it-tħassib imqajjem minflok irrimarka li Helen Gawċi li tilaba tal-vittma ma tat l-ebda spjegazzjoni konvinċenti dwar dan mhux l-inqas il-bawxat tal-attività organizzata mill-Kunsill f'Mejju tas-sena l-oħra u sal-lum għatem kont pendenti ta' 23,500 euro. Waqt li jsemmi kif l-eks-Sindku Nazzjonalista ta' impenn dubjuż li ġor il-pis finanzjarju weħda bla ma qalet kif Kert Sansone kiteb li d-demokrazija mhijiex biss dwar irida l-poplu iżda wkoll dwar tmexxija tajba u s-saltna dritt u propju f'Ħararaw il-Partit Nazzjonalista għażel li jiffoka fuq il-voti iżda injora il-kwistjonijiet fil-governanza tajba. Intant l-editorjal tal-Gazzetta illum ukoll iffoka fuq id-deċiżjoni żbaljata u blaħsieb mill-Partit Nazzjonalista li jipprotesta kontra dak li seħħ f'Ħararaw. Il-Gazzetta iddikjarat li b'azzjonijiet u indikattiv biżżejjed li l-partit ta' Bernard Grech ma fehm xejn.